3N. Kottonier f'Ħallija u jekk tiddawra tajba ma' Ħallija Għand min titmu. Ġon Borġi. Ejhom hija qed jistennina diġà. Ħajħodna fejn torri. Ħajħodna dawra dawrun tlaqna. U senjuri, Emmo John. John, aħna qalulna mawx gwida u minnek għal-Ħallija. Ħodna fejn torri. Noħodkom għana, torri, Tissat fit-torri. dej l-aħjar postijiet, il-knisja. Triq il-knisja, Tlaqna ġbin. l-iktar importanti tlaqna. Għax hemmhekk inti trabbejt Trabbejtu għex. labt, innamrajt. U anka s-sint kurġna brajtu. John, il-Knisja huwa fattur komuni f'ħafna nies illi nżuru. Inti x'importanza għandha lik il-Knisja? L-ewwel nett ħan nitkellmu dil-knisja mhix l-oriġinali. Għax qabel kien hawn Knisja Salvatur il-qadim li aktar ta' tħammurru fiha. Li hija Knisja tas-Salvatur li nbniet qabel ma ġew il-kavallieri. All right? U fija għadha teżisti eżatt kif inhi hija l-ewwel knisja li nbniet koppla tambur. F'Malta. Malta. U oħra li knisja koppla ma baxxa hija ta' San Girgor iż-Żejtun. X'memorja għandek ta' dawn naħatek? Il-memorja tiegħi jiena għexta hawnhekk komri kollu. Għax minn fuq it-Suntir, sa f'morru triq ta' fuq it-Suntir. Din l-ewwel nett hawnhekk kien magħluq kompletament bid-djar. Hemmhekk kien ġinien bib biex jidħlu fil-ġinien għax immaġina hawnhekk. In-naħat kollha tal-bini taw. In-naħat kollu tal-bini taw kien parti mill-ġnien. U inta għat li din kienet villa waħda hawnhekk. Villa, dik Villa Gurġon, dik li qed nurikom hemmhekk. Ġifier tibda minn hemm għandek it-triq kollha sat-torri u tibqa' sejra sal-boċċi. Sal-boċċi kważi. Ħanina. Issa hawnhekk kien hawn id-djar li waqgħu kollha. U nfetħet fil-1956. Allura ġiet il-pjazza ta' Ħallija, l-ewwel pjazza li kellna tal-Knisja li hija issa l-Knisja ta' Ħallija skont dak il-Leferris li kien kittib ħafna tal-Knies ta' Malta sejħilha meraviljusa, perfetta u sempliċi. Għax verament hekk hi. Issa jmiss il-Knisja. U jiena qatt ma realizzajta, inti ġed nirrealizza. Imma attwalment din it-triq hija it-suntir tal-Knisja. Wieħed mill-ikbar suntieri li hawn Ma Malta. tirrealizzax sakemm ma tinduna li għadek fuq it-suntir tal-Knisja. Tantu veru għaw daw iż-żewġ koppli ngħidulhom oħra li jifirdu triq il-Knisja ma fuq it-suntir. Dat suntir? U dak triq il-Knisja. U hawnhekk qegħdin fit-triq il-Knisja. Min jaf bistu dan jien. Mela, hawnhekk fejn kont toqgħodin? Jiena kont noqgħod hawnhekk. F'did-dar? Fid-dar. Ma kważi il-Knisja kont. Il-Knisja. Ma kellek skuża biex ma tmurx kuljum. Kuljum, le. Fil-fatt din kienet passaġġa ħafna għall-Knisja u għall-ċentru kummerċjali li hawn fuq għalkemm pjazzetta żgħira kien hemm kummerċ immens. Biss f'dik triq kien hawn tliet ħajjata. Hawnhekk. Hawnhekk. Nemx ftit. Ġifieri hawnhekk kienu il-ħajja nistgħu ngħidu. Prinċipali, għax minn il-ħajja prinċipali. N-nies kienu tantu vera hawnhekk kien hawn 50 tifel illum triq rieda. Dak iż-żmien tfal ta' Ħallija kollha jiġu jilagħbu hawnhekk. Ground tal-futbol kien mela. Hemmhekk min jaf kemm il-kappellan ħareġ jieħodilna l-ballun. U din għamel assentku issa reċenti. Dik hemmhekk inti bdejt tgħidli li anke f'dak il-ġinien li bdejt issemmilna kien hemm ħafna siġar tal-larinġ. Hawnhekk hemm semmija l-larinġ. Għad għandkom larinġ tajjeb? Ejwa, għad ħafna tajjeb. Anti għandek Għandi. Issa, x'kien jiġri wkoll hawnhekk? Hawnhekk iċ-ċentru kummerċjali. Tfal kienu jilagħbu kollha jiġu jilagħbu żibex tfajliet u bniet u subien, etc. Hawnhekk kien hawn kif qedlek tliet ħajjata. Barra minn dak kien hawn grocer hawnhekk. Da, hawnhekk. Hawnhekk. U wara hawn il-forn. Allora timmaġina fl-antik. Fitriq il-forn, ovvjament. Le mhux xorta Church Street. F'dan is-sqaq ta' hawnhekk ara. Hemm forn li wkoll in-nies ta' Ħallija kienu jġibu dak iż-żmien biċ-ċomba xi nartaħat speċjalment. ċomba, inti tmur tik ċomba biex ċomba biex tkun taf ta' min huma. Jsejjarlek l-ikel. Sajjarlek l-ikel. U min jaf kemm nies ġew lawek, etc. biex. Dik ir-riħad fuq Dik għaddej. ir-riħad fuq ta' patata l-forn jew. U hawnhekk ara fejn dik it-tonda hemm shelter, wieħed mix-shelters li kien hawn Ħallija. Tiftakar il-gwerra minn?
Le, fl-aħħar tal-gwerra twelit jien, imma shelter nżilġu fih kemm il-darba. Għatin xejħek mela. U iva. Ftit. Issa, għalek ġibkom, għax mbagħad hawnhekk ħaniġu fiċ-ċentru għalija kummerċjali ta' ħallija. Alright? Jekk tħares minn dik l-istatwa law, hawnhekk hija Bakery Street. All right. Nitħares minn dik l-istatwa law, hawnhekk kien hemm parrukkil. Wieħed ibih il-pasturi. Ħanut hawnhekk ieħor tal-merċa. Ħanut faċċata tal-merċa fejn dik it-tieqa. Right? U mbagħad kien hemm żewġ bars, wieħed hemmhekk u l-ieħor hemmhekk, wieħed msemmi ħafna l-ġurat. Barra minn dak hawn l-ewwel gażin li fetaħ ħallija, ngħidu l-gażin li jensen. Dejjem xtaqt nitla' fit-torri. U ma stajniex nġu ħallija u ma nġux fuq it-torri li żgur il-Maltin jafu li huwa parti minn ħallija. Sintendi. Dan sar fil-1857 fil-16 seklu. Mill-Ingliżi. Minn Giuseppe Bonavija u kienu jużaw bħala relaxation, kif tara hekk jiġu jagħmlu parties. Għaxina dejjem rid nżomm f'moħħi li wara jewwa ġnien. Hekk kollox ġnien, hekk kollox ġnien. Immaġinaw kollhom kien Għax ġnien. bħalissa relaxation f'nofs ta' triq, mhux xi Imma dak iż-żmien, fil-fatt fil-1921 l-ewwel leġistratura kienu ltaqgħu hawnhekk il-parlamentari ta' dak iż-żmien. L-ewwel kostituzzjoni. Deċidewx erba' affarijiet importanti naħseb. Dak iż-żmien ma nafx kienet fil-1921. Tlaqna ndur uħdi. John, intom famużi ħafna għal-nar, għal-piroteknika, mhux hekk? Ekku, fil-fatt il-Kamra tan-Nar ta' Ħallija St. Michael's Fairfax li ħatala 100 sena 4 snin oħra f'1925. U nisperaw li ikalna ċans nagħmlu spettaklu. Oh, mela, Marka. Faċċata tidher il-Kamra tan-Nar li aħna very proud of it. U qegħdin issa fejn il-Knisja tas-Salvatur, u xejn. Tas-Salvatur il-qadim, l-ewwel knisja parrokjali ta' Ħallija. Xi ġmiel hawn. Xi żmien Fil-ġnien tagħha. Daw għand siġar ta' żebbuġ għandhom fuq 600 sena kollha, Ġifieri fil-fatt il-Knisja mbniet qabel mal-miġġa tal-Kavallieri. Però fil-1575 Monsignor Duzzina kien ikkonsagra. Nista' naraw minn ġewwa. Nista' naraw minn ġewwa. Tlaqna bis-saħħa ta' Ġorġ, ngħidulu thank you. Il-titular huwa meħud li hemm il-Vatikan ta' Raffaello Sanzio. Tista' taraw kif inhu. U f'dil knisja x'isir, John? Le, dil-Knisja qabel kienu jisu qabel ma kien hawn il-mużew, kienu nitalmu hawnhekk. Ġifieri kont żgħira u inti. Kont żgħir. Ejja. Hemmhekk kollox. Xejn tqarar tal-affarijiet ta' meta kont żgħir. Hekk issir qudiesa kbira wkoll f'nhar is-Salvatur. Peress li jkun hemm il-konċelebrazzjoni kbira fil-Knisja parrokjali, hawnhekk fil-11 issir waħda wkoll biex tintuża wkoll fil-festa tas-Salvatur. Barra minn dak jużawa jagħmlu ċ-ċena tal-ġimgħa kbira. Ukoll? L-antika. Vera ħafna Naqbżu qabża jekk tuna ċans fil-ġimgħa kbira. Ejja dik tittara ejja. Ġaralu dan. Ejja laħan erru l-affarijiet ta' meta kont żgħir int. Mhux ħanqarru, imma għandek penitenza. Għajdli. Kieku ma kontx minn Ħallija minn fejn tażel illi tkun naf li. L-ewwel nett jien mhux ħanejdlek għax jien minn Ħallija omri kollu bissier u għamlu b'kollox. Però kieku kolli nażel huwa l-Iklin. Għax għalija għadu sal-lum l-Iklin huwa parti minn Ħallija. Ila,